Quddiem l-imħallef Consuelo Xeri Herrera kompla jinstema' l-ġuri ta' żagħżugħ mixli li stupra lil l-eks tfajla tiegħu. Bl-imħallef tibda tisma' trattazzjonijiet tal-prosekuzzjoni u d-difiża, dan wara li tresqu x-xhieda kollha. Qabel bdew jitresqu l-provi tad-difiża żagħżugħ ta' 22 sena għażel illi ma jixitx kif inhu permess mill-liġi u qed jiġi akkużat illi abbuża minn din l-omm illi min-naħa tagħha qed tgħid li kienet tisma' ħafna ilħna bit-testimonjanza li ngħatat sa issa tkun waħda disturbanti u tinkludi abbuż sesswali estrem. Tul il-jum xedet il-kuġina tal-akkużat fejn sostniet illi kienet ħadet ċokk meta saret taf li kuġin huwa u din it-tfajla kienu qed joħorġu flimkien għax il-familja tal-vittma skonti ma kienitx normali. Apparti din it-tfajla kellu jixet ukoll Fader Marcello Girlando imma dan ma xeċ minħabba li qed sqallija. Ingħatat imbagħad xi daqqa qasira minn Fader Franco Fenek illi spjega kif Fader John Vella kien sejjaħ għat-talb tagħhom bħala eżorċisti waqt li żied jgħid li Fader Elija Vella ma kienx involut fil-każ. Fit-tmiem ix-xhieda ta' Fader Fenek, l-avukat Mario Mifsud li qed jidher għall-akkużat iddikjara li ma kellux aktar provi xi jressaq. Il-prosekuzzjoni fil-ġuri qed titmexxa mill-avukati Angel Vella u Francesco Refalo mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-avukat Lara Dimitrevich qed tidher bħala parti ċivile f'isem il-familja tal-vittma. Intant it-trattazzjonijiet min-naħa tad-diviża u l-prosekuzzjoni mistenni jiġu konklużi il-ġimgħa filgħodu, illi jfisser illi f'temp ta' 24 siegħa dan il-ġuri jaf ikun konkluż.